Il-Kunsilli Lokali tal-Bliet u Rħula Maltin se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn żieda ta' 6 miljun u 500,000 euro. Dan joħroġ mill-estimi tal-baġit li juru li l-Gvern alloka fost oħrajn aktar minn 3 miljun euro għal kunsilli reġjonali. Din hija l-ewwel darba li l-Kunsilli Reġjonali qed jingħataw għajnuna finanzjarja. Fi stqarrija, is-sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista laqgħet b'sodisfazzjon il-fatt li l-Gvern qed jirrikonoxxi x-xogħol li l-Kunsill Lokali jagħmel b'risq il-lokalitajiet tiegħu. Intqal li dan seħħ b'kuntrast ma' dak li kien jagħmel Gvern Nazzjonalista fejn irrenda sistema ta' infurzar lokali bħala l-uniku dħul għal kunsilli reġjonali. L-istess estimi għas-sena d-dieħla juri żieda ta' 2 miljun euro f'dik li hija allokazzjoni diretta għal kunsilli lokali, fejn ras għal ras il-kunsilli se jkunu qed jaraw żieda ta' kważi 30,000 euro kull wieħed. Miljun euro oħra qed jingħataw għall-ewwel darba biex il-kunsilli lokali jkunu mejjuna fis-separazzjoni tal-iskart. Dan kollu barra żieda fl-allokazzjoni għal inizjattivi kulturali, għall-iskema biex aktar ħaddiema jiġu inklużi fil-komunità u allokazzjoni ġdida ta' 200,000 euro biex il-Gvern jgħin lill-Kunsilli Lokali imantnu l-proġetti kapitali tal-Gvern. Il-President tas-sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista Mario Fava innota li l-investiment ta' 100 miljun euro fis-sena li se jagħmel il-Gvern biex jibni t-toroq kollha ta' pajjiżna se jħallu 7 miljun u 500,000 euro oħra fil-bus tal-Kunsilli Lokali. Dan flimkien ma' fond ta' kważi 28 miljun euro oħra fil-fond tal-ippjanar li huma għad-dispożizzjoni tal-Kunsilli Lokali.